Fil-jum tas-Sibt fl-Iskola Santa Monika tal-Gżira spikka l-attività u l-enerġija f'Open Day li saret biex jinċabru fondi għal missjoni fl-Albanija. Open Day li kienet marbuta mal-memorja ta' Jerome Frendo, żagħżugħ 20 sena li xar ilu tilef il-battalja kontra l-kanċer. Jerome saħqet kif bina anke wara mowtu għadu qed jitrasmetti kuraġġ. Din l-inizjattiva għamilnija biex l-nies ngħidulhom illi għalkemm ikun hemm l-uġigħ fil-ħajja fost l-esperjenzi, nippruvaw nitrasmettu kuraġġ u tama kif kien jagħmel Jerome ma' min kien jiltaqa'. Allura aħna b'din l-inizjattiva li bdejnija propjament għall-fqar fl-Albanija imma ħankomplu nersqu lejn pajjiżi il-bot minn Malta u anke f'Malta stess ħanejnu lin-nies nitolbukom biex tgħinuna kull meta jkun hemm bżonn. Min-naħa tagħha l-madre qalet li l-altruwiżmu li wera matul ħajtu Jerome issa tibqa' ħaj permezz ta' inizjattiva imtella fl-Iskola Santa Monika. Dan it-tifel tul ħajtu kollu ma' b'mod partikolari mindu laqtitu din il-marda kifra, wera li jrid jiġġielida għal biqlu bija li ma bħala, ġifieri bid-bissima, pożittività enormi, b'ottimizmu, b'kuraġġ, b'altruwiżmu kbir. U meta ġini qes, mill-ewwel edna li ma nistgħux inħallu dak li rrid iwassalu jmut miegħu. Anzi, rriduh li jibqa' jgħix propju fina billi nżommu ħajba attivitajiet differenti illi fihom nuru lil bniedem fil-bżonn li aħna qegħdin hemm għalih.